Insellmilkom. Illum il-ġimgħa 11 ta' Diċembru infakru lil Papa San Damasu l-ewwel. Nilqakom għal qudiesa u r-Rużarju immexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu dwar dawk li rrifjutaw jisimgħu il-messaġġ ta' Ġwann il-Battista u ta' Ġesu. Mulej, warrab minni l-indifferenza u ftaħ li widnejja u qalbi għall-bxara t-tajba. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira tal-Papa San Damasu l-ewwel kien qaddis li għex fir-4 seklu, sar Papa fis-sena 366 fost ħafna diffikultajiet għax kien hemm min anki kien f'konflitt miegħu u nies li jippruvaw jażlu papa ieħor, ma mbagħad hu mexxa determinazzjoni u baqa' magħruf għal ħafna affarijiet se nsemmi tnejn importanti għal qima lejn il-martri illi rrid lil martri tal-persekuzzjonijiet li kienu n-nies għaddew minnu għal snin ikunu meqjuma u għalhekk anki il-katakombi kiteb anki versi hemmhekk qima lejn il-martri differenti u xtaq li kieku anki jindifenem fl-aħħar qalb il-martri. Rrid li l-Knisja tqim din il-memorja importanti tal-martri. Ukoll kienu li jikkommissjona li San Ġerolmu biex jagħmel it-traduzzjoni tal-Iskrittura għal-Latin xogħol importanti ħafna għall-Knisja. Nitolbu llum bl-interċessjoni ta' San Damasu Mulej speċjalment biex aħna jkollna f'qalbna dejjem din ix-xhieda bħalma taw il-martri li nagħtu xhieda tal-fidi tagħna u jkollna mħabba kbira wkoll lejn il-kelma ta' Alla li tkun ta' ispirazzjoni kontinwa l-ħajjitna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex kif il-Papa Damasu ħabb il-martri tiegħek hekk aħna niċċelebraw dejjem il-merti tagħhom b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej, il-feddej tiegħek, il-qaddis ta' Iżrael. Jien hu l-mulej Alla tiegħek. Jien nagħlmek għall-ġid tiegħek u nqabdek it-triq fejn għandek timxi. Li kieku tajt widen għall-kmandamenti tiegħi kien ikun bħal xmara slimek u setqek bħal mewġ tal-baħar. In-nisel tiegħek bħal ramel l-elejjel ta' ġewienek bħat-trab u ismek la jitħassar u la jinqeret minn qudiemi. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħar lill-Alla. Salm responsorjali. Min jimxi warajk mulej ikollu d-dawl tal-ħajja. Ngħidu flimkien? Min jimxi warajk mulej ikollu d-dawl tal-ħajja. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżina, li ma jaqafx fi triq il-ħitjan, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebblieħ, imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu,
lejnu nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Ngħidu flimkien min jimxi warajk mulej ikollu id-dawl tal-ħajja. U bħas-siġra imħawla ħdejn nixja tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jinbidilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Ngħidu flimkien min jimxi warajk mulej ikollu d-dawl tal-ħajja. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk, iżda huma bħal tibna li jitħajjar ir-riħ għax triq it-tajjeb il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tittemm fix-xejn. Ngħidu flimkien min jimxi warajk mulej ikollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej ġej, ejjew nilqawh, u l-prinċep taslim. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla imma ma' min se nxebbħu dan in-nisel. Inxebbħu lil qabda tfal bil-qiegħda fil-pjazzett jgħidu li sħabhom u jgħidu daqqejnilkom il-flawt u ma sfintux, għannejnilkom in-niket u ma bkejtux. Għax tassew ġie Ġwanni la jiekol u lanqas jixrob u qegħdin jgħidu għandu fih xitan. Ġibin il-bniedem jiekol u jixrob u qegħdin jgħidu araw xi bniedem wikkiel u sakranazz, ħabib tal-Pubblikani u l-Midinbin. Imma l-erf ta' Alla taw raġun l-opri tiegħu stess. Il-kelma tal-mulej. Ikun minnek Kristus. Hawn nies illi huma kuntenti qatt, sodisfatti b'xejn, jekk tkun il-kesħa jgħidu iġri jiġi s-sajf. Jekk tkun isħana fl-eqel ta' sħana fis-sajf, jgħidu kemm hija aħjar ix-xitwa. Qisu dat-tip ta' nies Ġesu kien qed jitkellem fuqhom hawn illi meta raw il-Ġwan il-Battista li kien bniedem awster jagħmel mortifikazzjoni, jsum, la jiekol lanqas jixrob jgħid Ġesu, qalu għandu fih xitan. Mbagħad jgħid bin il-bniedem qed jgħid għalih Ġesu illi jiekol u jixrob qalu ara dan wikkiel u sakranazz ħabib tal-Pubblikani u l-Midinbin. Ġesu tista' tagħmel l-ilma jisfen u ma jkunux kuntenti laqqas. Ma kienx biss għax kienu tip ta' nies hekk, imma kienu wkoll għax preġudikati kontra Ġesu, għaddew mill-bidu ġudizzju negattiv fuqu u baqgħu bih. U Ġesu ħass meta ra dan ir-rifjut. Imma ħassu ukoll għalihom. Għaliex il-fatt li rifjutaw il-kelma ta' Alla lilhom kienet se tiswilhom ta' ħsara, fis-sens il-kelma ta' Alla ġid biss se tagħmel kif rajna mill-ktieb tal-Profeta Eżajija meta jgħid il-kelma ta' Alla tagħmel il-ġid lill-bniedem. U għalhekk meta dawn irrifjutawha qed jirrifjutaw dak li jagħmel il-ġid. Kif ġab ruħu Ġesu quddiem din ir-reazzjoni ta' diversi nies bħal dawn? Ġesu dejjem baqa' fedeltà lejn il-missjoni tiegħu u ma fittex qatt li jagħmel għall-approvazzjoni tan-nies.
Ma staqsiex kull darba jgħid isma' dina li se ngħid se jaċċettawha jew ma jaċċettawhiex. Se ddoqq għal widnejhom jew le. Mhux dan kien il-kriterju ta' Ġesu. Ma li jgħidu b'fedeltà lejn il-missjoni tiegħu, fedeltà lejn Alla u għalhekk jibqa' miexi anke meta jkun hemm min jirrifjuta. Se jkun hemm min jaċċettah, min jirrifjutah, dak kien fi żmienu jibqa' hekk dejjem, ma u l-iktar importanti kien ma jħallix lilu nnifsu jiġi kundizzjonat minn dak li jaħsbu n-nies. X'inhu il-messaġġ għalina illum f'din il-kelma ta' Alla? Fakkarna l-ewwel nett li aħna għandna nkunu nies kapaċi napprezzaw u nifirħu b'dak li hu tajjeb. Mhux dejjem insibu l-ħażin f'kollox u għalhekk il-tajjeb u dak li huwa ta' ġid ma napprezzawx. Imbagħad ukoll li aħna għandna din l-għażla quddiem il-kelma ta' Alla li jew niftħu qalbna u moħħna liha niċċettawha jew nirrifjutawha. Alla ma jġġalx lilna bil-fors bħalma qatt ma għamel li ġiel nies bil-fors jaċċettawha. U għalhekk għandna din l-għażla u jalla nkunu fost dawk li bħeġġa nilqgħu il-kelma ta' Alla għax hi kelma illi tagħmlilna l-ġid. Hija kelma li f'ħajjitna tfisser il-ġid, li ħajjitna tkun aħjar. Ifqal Ġesu l-erf ta' Alla l-opri tiegħu stess taw raġun. L-erf ta' Alla anke jekk in-nies ma tawx, ma propju minn dak li naraw stess fil-ħajja ta' Ġesu u fil-ħajja ta' dawk li jimxu warajh. U għalhekk li għandna nagħmlu aħna huwa propju li meta mbagħad għax din il-missjoni tagħna wkoll li aħna nwasslu il-kelma nwassluha b'dik is-serenità tal-qalb li jrid minna Ġesu, jiġifieri se jkun hemm min jaċċetta min jirrifjuta. Kienet hekk fi żmien u tibqa' hekk dejjem. Aħna importanti huwa li nwassluha b'fedeltà. Mhux nistaqsu isma' jekk se ngħid hekk se jkun hemm min jirrifjuta dil-kelma allura nbiddilha, le. Ngħidha nwassal il-kelma ta' Alla, mbagħad fidejn min jismagħha responsabilità tiegħu jew tagħha. Ma importanti li aħna nwassluha mhux b'tol tal-qalb jew nkella nagħmlu f'qalbna x'ikun hemm min jirrifjuta. L-importanti li jkollna dik is-serenità tal-qalb, inkomplu nwasslu il-kelma ta' Alla bil-mod kif għallimna u urina Ġesu. Tolbuh illum din il-grazzja li aħna nkunu kapaċi napprezzaw is-sabiħu tajjeb, il-grazzja li nilqgħu il-kelma tiegħu f'qalbna u li inwassluha lill-oħrajn bil-serenità tal-qalb u b'ħafna u ħafna imħabba. Nresqu issa it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek għejna biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Aħna nagħmlu t-tifkira tal-Papa San Damasu nitolbu għall-Papa Franġisku biex inti tkun dejjem miegħu fil-qaddi tal-missjoni li fdajtlu fidejh qalb id-diffikultajiet kollha u l-isfidi kollha tal-ħajja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna jkollna dejjem dik l-imħabba kbira għall-kelma tiegħek. U tkun din illi tmexxina kontinwament fil-ħajja tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej
għal martri anki ta' żminna daw kollha illi idibatu minħabba il-fidi tagħhom u ma persegwitati minħabba l-fidi tagħhom u nitolbuk biex aħna minnaħa tagħna nagħtu dejjem xhieda tal-fidi tagħna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha kemm f'Malta kif ukoll barra minn Malta, nitolbu għal dawk kollha li qegħdin jagħtuhom is-servizz biex inti tgħinhom fil-qadi ta' responsabiltajiet tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nolbu daw kollha li llum qed jiċċelebraw jew eluq sninhom jew anniversarju tagħhom biex inti tbirikhom u tħarishom dejjem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu għal daw kollha li ġarbu xi telfa ta' xi ħadd għażiż għalihom, anke qed niftakru f'dawn li mietu f'dawn l-aħħar ġranet ukoll. Tolbu biex inti tilqa' fiħdanek il dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem u tagħti l-faraġġ lill-familjari li ġarbu it-telfa ta' xi ħadd għażiż għalihom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U li Alla tagħna ilqa' talb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Mulej, il-glorja ta' ismu għal-tiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna unġeddu it-tifkira tal-Papa San Damasu nofrulek mulej il-vittma qaddisa li bis-sagrifiċċju tagħha ħfirt id-dnub tad-dinja. Għamel li din l-offerta tkun ta' ġid għalina. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Damasu tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-talim li xandar u tilqa' talb li għamillek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha ntenulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sijinata biex mirraj ħebati ħal-ħobs għat il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċapuntana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miej għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Appostli, ma' San Damasu l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dobietna bħalma naffru minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iseħħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu,
Jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna għammel id-doni li tajtna fit-tifkira ta' San Damasu jaħdmu fina bil-qawwa kollha tagħhom biex jgħinuna f'din il-ħajja li tgħaddi u jiksbunna l-għena u l-ferħ ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna u jqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minn-nar tal-infern u ġenna l-erwieħ kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misterju ta' tbatija. Meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għere l-għaraq tad-demm. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum għaffrinna dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina la daħannix fit-tiġrib bizdeħnisna mid-deni ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mitimbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mitimbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mitimbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mitimbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen.
Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna għalik jisma tal-tana dak it-twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarissa mill-nar tal-infern u l-ġenera rebbek kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sin Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semi ta' fl-art. Obżeta kuljum għatina l-lum aħfirna d-dubietna bħalma nafru l-mrħat jalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna għalik jisma tal-tana dak it-twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarissna mill-nar tal-infern u l-ġenera rebbek kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum għafrinna dobietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija
il-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem bħal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina l-inti omna għalik isma talbtana dak li twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna minna tal-infern u ġenera rebeħ kollha wejn id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semi da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, affrilna d-dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma la tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina l-inti omna għalik isma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna minna tal-infern u ġenera rebeħ kollha wejn id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija
Meta sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet jitqażis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum affrinna dobietna bħalma naffru minn ħati għalina la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija mmalla tloparina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija mmalla tloparina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija mmalla tloparina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija mmalla tloparina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija mmalla tloparina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija mmalla tloparina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija mmalla tloparina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija mmalla tloparina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija mmalla tloparina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija mmalla tloparina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissimorina li inti omna. Għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu offrenna dobietna ħarissa minn nar tal-infern u ġenna l-rebeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ija mela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara nagħtu framment il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrirna d-dubietna bħalma naffru l-minaħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddu fuqhom. Jissiru fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopa lina. Imqazza Alla. Itlopa lina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopa lina. Ta' Kristu. Itlopa lina. Il-Knisja. Itlopa lina. Tal-ħnina. Itlopa lina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlopa lina. It-tama.
itlob għalina, li żjed safja, itlob li għalina, żjed nadifa, itlob għalina, u xebba, itlob għalina, bla teba, itlob li għalina, tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob dar għalina, ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob saħħa għalina, tal-morda, itlob kien għalina, tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob sultana għalina, tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf tanla li tneħħidru bit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf tanla li tneħħidru bit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf tanla li tneħħidru bit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li nkawtu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejja ta' issa ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Nselmu lill-qaddisin San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turroccu, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, San Damaso, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjus taħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Ġusepp Parus kas-ismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Anke fis-sitwazzjoni preżenti l-Knisja tkompli tagħmel ħafna xogħol fejjiedi fis-soċjetà Maltija u tajn lil persuni vulnerabbli u l-familji fil-bżonn. Jekk tixtieq tajn il-Knisja tkompli l-missjoni tagħha, tista' tagħti donazzjoni billi tidħol online fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew iċċempel fuq 21-12-12-81 għal aktar dettalji. Il-Knisja tappella wkoll biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u li nevitaw li noħorġu jekk mhux għal bżonn. Min jixtieq jersaq għas-sagrament tal-qrar għandu jinforma lis-saċerdot minn qabel sabiex jiġi evitat li n-nies tinġabar f'post wieħed. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Grazzi u nsalmilkom.